Skem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midnet jina marriġ jizda joġobni li herġaluna nitri ħazina u jibda Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Joseph Muscat. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti salva lil bniedem f'kull żmien, imma issa qiegħed tferraħ lil poplu tiegħek b'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwar l-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li inti għażilt għalik u żommu taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu jew li diġà ħadu it-twelid ġdid mill-Magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Araw se nieħu l-uliet Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru. Niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom u nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanji ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqgħux iżjed żewġ ġnus. Ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet. Ma jitniġsux aktar bl-allat folozz u l-ħwejjeġ moħżiża tagħhom u bebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Jiena insaffihom u huma jkunu għalija il-poplu tiegħi u jiena nkun għalihom Alla tagħhom. Il-kaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma l-koll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom u jagħmlu fl-art li jien kont tajt il-kaddej tiegħi Ġakob, l-art li fija għamru missirietom. Jagħmlu fija huma u wliedhom u wlied uliedhom għal dejjem. U l-kaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' slim, ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettakhom u nkattarhom u nkiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jiena nkun Alla tagħhom u huma ikunu il-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej li nqaddes l-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr illa-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej x'għandru għal-bogħod fil-Gżejjer. Ejdu dak li xerret l-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu flimkien. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda l-Ġakob ħelsu minit wieħed aqwa minnu
għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej flimkien. Il-mulej ħarisna kif ra ħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara il-hem tagħhom flimkien. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Jekk iġobkom inkom il-wieqfa, Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom l-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li jagħmel Ġesu emnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qasisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu s-Sinedriju u qalu x'sejrin nagħmlu għax dal-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġi r-Rumani u jeqirdulna kemm it-tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom, Kajfa li kien il-qassis il-kbir ta' dik is-sena, qalilhom: intom ma tafu xejn, anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għall poplu u mhux jinqeret il-ġens kollu. Issa dan qalu mhux minn moħħu imma billi d-sena inċerta kien il-qassis il-kbir u huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għal ġens tiegħu, mhux għal ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġimgħa waħda lill-ulijiet ta' Alla li kienu imxerdin. Minn dakinhar il-qudiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu ma għaddiex aktar bid-dijer f'nofs il-Lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qagħad hemmhekk mad-disċiepli tiegħu. Kien wasal il-għid tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel il-għid għar-rit tal-purifikazzjoni. Huma fittxew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-tempju: intom x'taħsbu tgħid jitla' għall-festa? Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies idur ma' dik is-sentenza profetika ta' Kajfa. Jaqbel li wieħed imut għal ġens kollu. U jkompli jgħid mhux għal ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemma waħda lill-ulijiet ta' Alla li kienu imxerdin. Anke Ġesu innifsu jistqar meta jien inkun merfuħ mill-art jiena niġbed il-kulħadd lejja, il-dawk li huma mxerda. L-istess Ġesu darb'oħra din il-frażi jirrepetija meta jħabbar lid-disċiepli li fil-mument tal-passjoni huma ħajjitfixklu u ħajjixterdu. Min huma l-imxerdin? Għax din hija kelma ħafna importanti fil-Vanġelu li smajna. Xi tfisser tkun imxerred? Imxerred ifisser bniedem li ma tafx fejn sejjer, bniedem mitluf, bniedem li m'għandux direzzjoni u lanqas għandu min imexxih. Għal-Vanġelu ta' San Ġwan din il-kelma li għandha dan is-sens kollu, l-imxerdin huma dawk
li ma jżommux il-kelma ta' Ġesu. Għaliex huwa Ġesu ir-raj li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu, huwa Ġesu ir-raj li warajh timxi l-merħla għax tisma' leħnu. Hekk sejrin nibdew jekk il-bambini rejt mill-lejla stess nidħlu fil-ġimgħa imqazza. Il-ġimgħa fejn il-mulej Ġesu se jiġi molli fuq is-salib għalina, mhux biex jikkundannana, imma biex jiġbidna lejh. Minn fuq is-salib se jagħtina id-direzzjoni tal-ħajja, il-qawwa biex naħfer, il-qawwa biex nintelaq fidejn fiduċja l-Missier. Meta Kristu item dawk il-kelmiet u jgħid mulej fidejk innerħi ruħi, ma jfissrux sempliċement jiena issa qed nieħu l-aħħar nifs, imma jfisser mulej Missier jiena temmejt dak kollu li jettli u mill-ġdid jiena nintelaq b'fiduċja fidejk. Jalla aħna wkoll din il-ġimgħa mqazza li ser nibdew flimkien tkun mezz biex aħna b'aktar fiduċja nintelqu fi ħdan il-mulej Ġesu u nħalluh jiġborna jaqadna flimkien u ma nkunux sempliċement bħal nies imxerda qishom merħla mingħajr ma għandhom raj. U tieżies Kristu ġimgħoti għal-mewt biex jiġbor lilna l-koll flimkien. Nitolbu għalhekk għall-għaqda u s-sliem. Ngħidu flimkien fġieħ il-mewt ta' ibnek ismana mulej. Fġieħ il-mewt ta' ibnek ismana mulej. Għal dawk il-persuni u trabi li fil-lejl qaddis tal-għid sejrin jitwildu mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu Santu, nitolbu fġieħ il-mewt ta' ibnek ismana mulej. Għal vittmi tal-mibeda u tal-gwerra, għal refuġjati, għal dawk kollha li huma eżiljati, għamel mulej li tieqaf kull gwerra ħajjexu fis-sliem tiegħek, nitolbu. Għalina il-koll biex aħna wkoll narfu nofru ħajjitna għas-salvazzjoni ta' xulxin, bekk li jakkosta kull sagrifiċċju narfu ngħinu lil xulxin b'imħabba u b'rispett, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna kieku nitolbu għal dawk li qegħdin iħossuha qiebsa li jersqu lejn il-mulej Ġesu minħabba t-toqol ta' dnub, minħabba t-toqol tal-ħajja. Ħatkun il-passjoni tal-mulej Ġesu li tressaqhom lejh ħajduqu l-imħabba vera tiegħu. Mulej la titbieċ minna, imma fittexenna u salvana bil-qawwa tas-salib glorjuż tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lek mulej nollu lub na jismana, għalix fiki tamajna finnik. Henna lina
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bis-sagrament tal-Magħmudija. Aħna nistqarru ismek, ilqa l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik u għamel li naraw xewqietna mitmuma u dnubietna maħfura bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kum, nerfgħu lubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħoffsu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna uridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Jisem ta' Kristu. poplu tiegħi, ħejtli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobrina. Il-leġitu riċtek u sħalabħajtek, fid-desert bil-manna jina tmajtek, għal-mewt jikun dannajtni, ma sħalim inti sħallabtni. Poplu tiegħi, ħejtli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid qalbek sobrina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missierek, bil-ħanezza f'tati ġenbi lejn tħajtek l-aħħar tar ta' denni. Poplu tiegħi, ħejtli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid
qalbek sobina. Saba kolla daw li triqur ejtek, Lil-mam il-blad ġiri provdejtlek, Fil-ħaġ il-ħalġejt ejtni, Għaliex malajrin sejtni. Poplu tiegħi, edni fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħalla, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobina. Nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu il-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Siedna. Nixtieq infakkarkom li għada il-purċissjoni bil-palm wara Kristu li tibda minn quddiem it-suntier tas-santwarju tkun fit-8:30 ta' filgħodu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ifa kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bina fid-batiħa, fuq salibi midden. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuħa, nifet sejf il